Ġima ilu il-Ministru Clayton Bartolo i-prova jirredikol l mistoqsijiet tal-medja dwar it-ħassib ta' dawk fis settur turistiku minħabba s-situazzjoni tal-Covid fl-Europa. Evidenti li turizmu f'pajizna f'izmin il-miliet se jkun ħafna inqas mill-li kun dak li għed jistenni. Evidenti. Illum Ġima wara u meta l-lukandi f'pajizna edin ta' kuljumi kollom bookings imħasra l-ġranet li ġejjin L-istess ministru jibqa' mhux biss b'la pjan imma jibqa' bajnejh maluqin għal isfidi li qed jiffaċċaw l-operaturi turistiċi f'pajjiżna. Il-lukandi qed jaraw ħafna cancellations fil-numru ta' kmama u l-jieli. Xinhu l-pjan tiegħek? lil qed għedin jaraw ħafna cancellations ma jirx li hija verità għalix l-indikazzjoniet li għanna sissa huwa illi il-kuzmin tal-miliet u għawieħet li għetikompli għaddej piuttost normali. Meta ma kienx kapaċi jgħati t serja l-mistoqsijiet tana dwar id-dekasteru li tijaw huwa suppost responsabli, kritin Bartolo spicċa b b'kommenti partiġġani u puerili. U dan fl-isfond tal-fat li issa id-dinja kollha tinsab imħasba bil-varjant il-ġdid. U intant l-operaturi u s-sidin tal-Lukandi jibqaw bla serħan il-moħ mill ministru responsabli minnom dwar kif se jirnexxi l jaddu staġun iħor ibes turistiku. Li flokat juża ħinu biex jifassal l-pjan ta' kontingenza l jom u biex joħroġ idejat li jistaw jajnu dan l istaġun me flok jinħela f'batti li komplu jiexdu kem Bartolo li bes zarbun kbir wis meta Robert Tabela taħ ir-responsabilta ta' settur da' stand kruċjali għal-pajizna.